ħloqt problema kbira. Dan jista' jkun huk. Ma fil-bidu tibda tara sabiħ biss, konsekwenzi ta' xejn. U din tista' tkun oħtok. U provajt nieħaf ħafna drabi waħdi. Dawn jistgħu jkunu wliedek. Jien nibżaw li l-ommi ċemplula u għajdu la sibda t-tifel tiegħek taħt xi bankina jew x'imkien mejjed overdose. Tħobbhom. Ma tistax ma tħobbhomx, ma tistax ma tħobbhomx. Ejn li l-Caritas tkompli tgħin lil uliedek ma jibdewx jieħdu droga. Id-donazzjoni tiegħek se tagħmel id-differenza. Grazzi mill-qalb tal-għajnuna.